Kunsill Ġenerali li approva 3 pożizzjonijiet importanti ferm. Kunsill Ġenerali li permezz tiegħu il-Partit Nazzjonalista baqa' jinsisti li kull ċittadin ħaqqu ħajja aħjar f'pajjiżna. It-3 mozzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista fukaw fuq mudell ekonomiku ġdid u viżjoni ta' eċċellenza, l-isfida tal-għoli tal-ħajja u governanza tajba u integrità fil-politika. Wara l-approvazzjoni tal-mozzjonijiet fil-Kunsill Ġenerali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal il-viżjoni tal-partit se twassal biex jinħolqu eluf ta' impjiegi ġodda li verament ikunu ta' kwalità. Fil-Kunsill Ġenerali approvajna l-politika tagħna dwar il-mudell ekonomiku ġdid li dal-pajjiż għandu bżonn. Aħna determinati li mmorru mill-kwantità mill-massa għal-kwalità. U ċerti li bil-politika tagħna, bil-mudell ekonomiku ġdid ta' eċċellenza, se nkun qegħdin noħolqu eluf ta' jobs ġodda, però jobs ta' kwalità, jobs li jħallsu pagi b'saħħithom. Bernard Gregg huwa kommess li permezz tal-politika li jħaddan il-Partit Nazzjonalista kulħadd ikun jista' jgħix ħajja aħjar. Ġan iridu lilek, iridu l-uliedek, lill-eżis tiegħek li jkollhom ħajja aħjar f'pajjiżna. Fejn inti mhux biss teżisti, imma tgħix komdu tgawdi lill-eżis tiegħek u jkollok l-opportunità li f'pajjiżna inti tkompli tirnexxi u tkompli timxi l-qudiem. Fil-messaġġ tiegħu fuq il-midja soċjali il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan kollu jista' jsir biss jekk kulħadd jaħdem jitfit. Però bis-saħħa tiegħek u bis-saħħa ta' kulħadd se nkunu qegħdin nwettqu il-wegħda tagħna ta' ħajja aħjar f'pajjiżna għalik. Issa wara dan il-Kunsill Ġenerali tkompli l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista, ħidma li fiċ-ċentru tagħha hemm biss il-bniedem, ħidma li se twassal sabiex verament ikun hawn ħajja aħjar f'pajjiżna għal kulħadd. Din il-ġimgħa hija wkoll importanti għal fatt li l-ħadd li ġej issir il-maratona ġbir ta' fondi, apparti attivitajiet kontinwi u laqgħat man-nies li jkomplu anke f'dan iż-żmien ta' festi.